Fire! Ma nofsinhar bum. Kien dan is-salut kuljum f'nofsinhar li silef Emilu lil-Ilsin Malti. L-isparatura minn kanun fis-saluting battery fil-barrakka ta' fuq kuljum f'nofsinhar kienet tinforma lil bastimenti kollha fil-port il-kbir bil-ħin preċiż ta' nofs il-ġurnata. Ma' żmien daħlu l-arloġġi u dan ma kienx iktar meħtieġ imma tradizzjoni tas-salut bil-kanun f'nofsinhar mis-saluting battery għadha tradizzjoni li fi kliem il-President tal-Fondazzjoni Wirtartna Mario Farrugia huwa stmat li b'kollox iżuruha fil-barrakka ta' fuq mal-miljun ruħ matul sena sħiħa. Ma' nofsinhar bum, TVM News sab il-barrakka ta' fuq u saluting battery mimlija bit-turisti jistennew it-tir li membri tal-Fondazzjoni Wirtartna jagħtu kuljum f'nofsinhar u fl-erba ta' wara nofsinhar. Il-Fondazzjoni qed tiċċelebra l-20 sena minn ħadet is-saluting battery f'idejha u Sur Farrugia qal li din il-batterija li wara l-1952 ma baqgħetx tintuża u saret ġnien reġgħet bdiet tingħata l-ħajja. Ġana reġġajna is-saluting battery għal-format tagħha ta' kif kienet isu għal-ħabta tal-1901. U minn dakinhar, apparti żdiedu l-kanuni, ovvjament hawn ħafna affarijiet wieħed ukoll xi jara hawnhekk hawn ġabra ta' kanuni li darba kienu wkoll parti mill-armament ta' din il-batterija. Is-saluting battery ġiet propju kif dejjem kienet intenzjonata. L-ewwel mill-kavallieri, komplet taħt il-Franċiżi, u mbagħad ovvjament taħt l-Ingliżi u baqgħet sejra hekk sal-1952. Fondazzjoni Wirtartna tmexxi aktar minn 20 post storiku fosthom 8 mużewijiet. Mhuwiex biss is-salut bit-tir mill-kanun f'nofsinhar, minn hawn jiġu sparati t-tieri tal-unur f'okkażjoni speċjali. Il-proġett li jmiss huwa restawr tal-monument tal-qabar tal-Kurunell Henry Anderson Moosehead, illi serva bħala aġent gvernatur ta' Malta u miet fl-1831 huwa l-aħħar uffiċjal Ingliż li ndifen fil-fortifikazzjonijiet Maltin. Li jmiss huwa li dan monument isir b'mod permanenti u fil-fatt issa qed ninfaraw ktieb dwar il-ħajja tal-bniedem u anke l-istorja tal-monument u l-fondi tiegħu jmorru sabiex ovvjament isir dal-monument. Temmejna żjara fit-Time Gun Museum fl-istess barrakka li mistenni jiftaħ dal-waqt. Rajna l-ġabra ta' kanuni li kienu jintużaw fis-saluting battery biex jimmarkaw il-ħin kif ukoll strumenti tan-navigazzjoni u għodda tal-artillerija.